F'perjodu li ddeskrivih bħala wieħed ta' taqlib internazzjonali bla preċedent, il-Prim Ministru Roberta Bella sostna li Malta trid tibqa' pajjiż li jagħti ċertezza, stabbiltà u sirħan il-moħħ lill-poplu. F'attività politika bit-tema qalb in-nies f'raħal ġdid, Dr. Bella qal li l-prijorità tal-Gvern Malti tibqa' li jipproteġi lill-familji u lin-negozji filwaqt li jassigura li l-pajjiż ikun imħejji għal kull ċirkostanza li tista' tinqala'. Hawnhekk il-Prim Ministru ħabbar li tnejn waqt kabinett man-nies mal-ħaddiem tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, il-Gvern se jħabbar ftehim kollettiv ġdid għal dawn il-ħaddiema tal-forzi tal-ordni. Qal li dan huwa pass ieħor fil-politika tal-Gvern li jkompli jinvesti f'dawk li jaħdmu biex jipproteġu lis-soċjetà u jsaħħu s-servizzi tas-sigurtà tal-pajjiż. Ħabbar ukoll li din il-ġimgħa se jingħataw aktar dettalji dwar pass ieħor fit-twettiq tal-wed elettorali li jinħolqu 5 parks nazzjonali madwar il-pajjiż sabiex il-familji jkollhom aktar spazji miftuħa. Irrefera s-sitwazzjoni li żviluppat fl-aħħar sigħat fiċ-ċentru tal-Mediterran brabta mat-tanker Russu li fl-aħħar jiem ġarab ħsarat fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ Libjana. Qal li sitwazzjoni bħal din turi kemm huwa importanti li pajjiż ikun ippreparat u organizzat għal kull eventwalità. Dr. Bella qal li l-Gvern se jibqa' fukat biex Malta tkun pajjiż li joffri stabbiltà lill-poplu, anke f'mumenti meta l-prezzijiet tal-enerġija u swieq internazzjonali ikunu taħt pressjoni. Spjega li f'ċerti pajjiżi Ewropej il-prezz tad-diesel laħaq livell li ferm ola minn Malta u qal li kieku ma kienx hemm il-politika ta' stabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija, ħafna familji kienu jħossu ħafna aktar il-pis tal-għoli tal-ħajja. Il-Prim Ministru sostna li l-politika ta' sussidji fuq l-enerġija kienet waħda mill-aktar deċiżjonijiet ekonomiċi importanti li ttieħdu fl-aħħar snin u qal li l-Gvern se jibqa' jżomm dawn il-miżuri fis-seħħ biex jipproteġi lill-familji u lin-negozji. Argumenta li l-Partit Nazzjonalista minn dejjem kien kontra s-sussidji tal-enerġija, fakkar li fi kriżi ferm iżgħar fl-2008, il-Gvern ta' dak iż-żmien kien wieġeb billi ta' 5 botots lin-nies, mentri qal li llum hemm differenza ċara fl-għażliet politiċi bejn żewġ viżjonijiet differenti għal pajjiż. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-politika barranija ta' Malta u qal li l-pajjiż għandu jibqa' jsegwi politika ta' newtralità, paċi u diplomazija. Dr. Bella sostna wkoll li minkejja l-isfidi internazzjonali, il-Gvern baqa' jwettaq il-miżuri kollha mweda fil-budget li qal kien l-akbar wieħed fl-istorja tal-pajjiż b'investiment ta' 9.3 biljun euro fin-nies. Fuq dawn il-miżuri semma li l-Gvern għamel l-akbar tax cuts fl-istorja li ammontaw għal 300 miljun euro. Semma wkoll investiment fil-mekkaniżmu tal-kol addizzjonali li b'investiment ta' 27 miljun euro oħra gawdew madwar 62,500 persuna.